Raġel magħruf mal-awtoritajiet tal-każijiet ta' ħasil tal-flus ġie kkundannat 11-il sena ħabs fost oħrajn għal sehmu fis-serqa ta' 13 miljun euro mill-Bank of Valletta fl-2019. Dan apparti li kien involut f'serqa oħra li saret minn kriminali fil-Korea ta' fuq minn banek diġitali. Galeb Al-Omari, li għandu ċittadinanza Kanadiża u oħra Amerikana, ammetta l-akkużi miġjuba kontrih f'żewġ każijiet tal-ħasil tal-flus u ġie ordnat iħallas $30 miljun lura lill-vittmi. Jidher li Al-Omari u persuni oħra involuti f'dawn ir-reati kienu jużaw emails folots ta' kumpaniji kbar jew anke tranzazzjonijiet minn ATMs biex isirqu flus minn klijenti privati tal-banek li mbagħad kienu jsarfuhom f'muniti diġitali. Jidher ukoll il l-persuni involuti f'dawn ir-reati ġew magħżula minn Al-Omari stess u tom kontijiet bankarji biex fihom imorru il-flus mir-reati. Sissa hu magħruf li bosta kumpaniji privati, universitajiet, banek u klijenti oħra tilfu $20 miljuni minħabba din l-iskema. Il-prosekuturi tal-każ qed jallegaw ukoll illi dan il-grupp ta' hackers irnexxielu joħloq programma apposta li tul is-snin irnexxielu jisraq miljuni ta' dollari fost oħrajn mill-kumpanija Sony Pictures Entertainment. It-tlet irġiel huma maħsuba li bħalissa qegħdin il-Korea ta' fuq u maħsub li dawn mhux se jaffaċċjaw il-ġustizzja fl-Istati Uniti għaliex il-Korea ta' fuq ma testradix suspettati lejn l-Amerika. L-attakk ta' frar 2019 fuq Bank of Valletta tmexxa mill-grupp Empire Monkey u banek sħaħ, sistemi diġitali u anki servizzi illi il-BOV jagħti b'email ġew sospiżi u l-kumpanija insterqet €13 miljun. Sissa il-bank irkupra €3 miljun mill-ġdid mill-ammont misruq. Il-blogger Niġerjan Ramon Abbas, magħruf bħala Hush Puppy, ammetta l-involviment tiegħu fis-serqa tal-Bank of Valletta u oħrajn fejn b'kollox insterqu $24 miljun minn bosta madwar id-dinja.